Fl-aħħar snin, il-Gvern ipproteġa lil ta' madwaru minn flok lil poplu Malti Wawċi. Huwa għalhekk illi l-Partit Nazzjonalista sejjaħ protesta illi se ssir nhar il-Ħadd 9 ta' Marzu fil-Belt Valletta. Hekk stqarr is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino waqt il-programm Net Live it-tnejn fil-għaxija, fejn spjega l-ħtieġa illi ħass il-Partit Nazzjonalista sabiex in-nies jinżlu jipprotestaw. Rajna gvern illi fixxu wara l-oħra mhuwiex iffukat xejn anzi li jiddefendu jipproteġi ċittadini ma moħħu biss biex jipproteġi lilu nnifsu. U din narawha f'issues differenti. Fuq l-ora tal-ħajja mar fil-Parlament jargumenta kontra s-soluzzjonijiet li propona l-oppożizzjoni. Fuq l-inkjesti maġisterjali mar fil-Parlament biex mhux talli ma jipproteġix lin-nies imma biex biddel liġi biex ikun jista' jipproteġi lilu nnifsu. Michael Piccinino spjega wkoll illi ma jistax ikun li l-Gvern jonqos lil poplu b'intenzjoni u qisu ma ġara xejn, fejn fakkar illi l-Partit Nazzjonalista ipprovda soluzzjonijiet, iżda l-Gvern ta' Robert Abela dawn is-soluzzjonijiet ma laqahomx. Huwa għalhekk illi hemm il-ħtiġa kbira illi in-nies isemmaw leħnhom. Meta aħna rajna falliment wara l-ieħor, meta aħna rajna li anke mmorru fil-Parlament u bħala Partit Nazzjonalista nipproponu soluzzjonijiet fuq affarijiet differenti u l-Gvern mingħajr bl-ebda raġuni jibqa' jinjorhom minn flokejt ejja naħdmu flimkien ħanejnu n-nies u allura le ma jistax ikun kollox jibqa' dej jisu xejn mhux xejn hemm bżonn li l-poplu isemma leħnu. U għatenna wkoll li l-Partit Nazzjonalista qed joffri s-soluzzjonijiet tant meħtieġa anke mill-Oppożizzjoni. Għaliex aħna qegħdin fil-politika mhux biex sempliċement inkunu fil-Gvern imma għaliex iridu ngħinu lilek illi taffaċċja l-problemi li għandek qudiemek. U allura jekk eżempju nafu li hemm kriżi fejn tidħol tal-ħajja u qed taffettwa ħafna nies, aħna maħniex egoisti li nistennew inkunu fil-Gvern biex noffru dawk is-soluzzjonijiet, per soluzzjonijiet noffruhom illum. U nistidnu l-Gvern anzi, ħudhom, implementhom. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed ilaqqa lil poplu Malti Wawċi nhar il-Ħadd 9 ta' Marzu quddiem il-Parlament fit-3 ta' wara nofsinhar u l-protesta se tieħu forma ta' mixja sa quddiem l-qorti.